Mitt ta' Gvern ġdid ifisser Mitt ta' tkabbir ekonomiku f'diversi setturi. Dan it-tkabbir għandu jkun wieħed li jilħaq lil kulhadd u għalhekk li jingħata rendikont tal-inizjattivi kollha li ħal Gvern il-ġdid f'dawn il-Mitt u fl-istess waqt tħabbru inizjattivi oħra ġodda. Dawn ħabbru mill-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona, is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u s-Simplifikazzjoni Amministrattiva Michael Farrugia u s-Segretarju Parlamentari għal kompetittività u tkabbir ekonomiku Edward Zammit Lewis. Il-Ministru Cardona qal li fl-ewwel Mitt Gvern ġdid assigura li jkompli jaħdem fuq proġetti tajba li kien hemm, filwaqt li ħal inizjattiva li jaħdem fuq dawk li kellhom bżonn jinbidlu. Fost il-proġetti ġodda li għaddejjem dak tal-espressjoni internazzjonali ta' interess biex is-sit fejn kien hemm ix-shipbuilding tal-Marsa isir ċentru marittimu. Chris Cardona qal li dan il-proġett fost proġetti ambizzjużi oħra huwa kruċjali biex titwettaq il-viżjoni tal-Gvern il-ġdid li jbiddel il-Malta f'ċentru marittimu tal-eċċellenza fil-Mediterran. U qal li kien hemm 28 investitur li ġabru din l-espressjoni ta' interess u kien hemm ħafna oħrajn li kkomunikaw mal-Privatization Unit. Semma wkoll ir-rwol tal-Malta Enterprise hekk kif il-Gvern qed jara li din l-entità tkun strutturata aħjar u ffukata fuq il-promozzjoni tal-investiment dirett barrani u lokali. Inizjattiva oħra li ntlaqat b'interessi dik tal-liċenzja ta' Casino f'Malta u ieħor f'Għawdex. Is-Segretarju Parlamentari Edward Zammit Lewis ħabbar li diġà nġabru 6 espressjonijiet ta' interess għal Casino f'Malta u 4 għal dak t'Għawdex. Zammit Lewis tkellem ukoll dwar il-ħidma li għaddejja bejn Malta u l-Arabja Sawdita. Kif qed isiru diskussjonijiet dwar il-possibilità li jitwaqqaf kunsill tan-negozju bejn iż-żewġ pajjiżi. Zammit Lewis spjega li t-tnedija tal-Global Residence Program intlaqat tajjeb mill-pubbliku mill-operaturi f'din l-industrija. Rigward l-ekonomija diġitali u l-gaming, Zammit Lewis ħabbar li fi żmien li ġej il-Gvern se jressaq liġijiet li jkomplu jattiraw l-investiment lejn Malta u jagħmlu l-pajjiżna aktar kompetittiv. Is-Segretarju Parlamentari Michael Farrugia qal li sissa l-Gvern ħejja l-pedamenti għal ħafna proġetti bi prospetti tajbin. Michael Farrugia spjega kif dawn il-Mitt sar tibdil sinifikanti. Fosthom it-tibdil fit-tariffi tal-mepa li permezz tagħhom ser jonqsu l-piżijiet żejda fuq l-investituri, iż-żieda ta' żewġ sulari fil-lukandi u l-ħatra tal-Kummissarju li ser jiġġieled kontra l-burokrazija biex din tonqos b'25%. Is-Segretarju Parlamentari Michael Farrugia semma li qed isir xogħol siewi biex il-mepa tkun verament riformata u taħdem b'inqas burokrazija biex jinħoloq il-ġid filwaqt li jinżamm bilanċ.